Għall-ewwel darba, Team Auchi se jkun qiegħed jieħu sehem f'44 edizzjoni tar-Rolex Middle Series bid-dgħajsa bl-isem Gozo Dream. Permezz ta' għajnuna finanzjata tal-Gvern, Audi se jkun rappreżentat f'dan l-avveniment internazzjonali tal-ibbordjar u d-dgħajsa ġiet armata apposta biex tkun aktar kompetittiva. Noel Grech li huwa skipper u s-sit tad-dgħajsa irringrazzja lill-Ministeru għall-Għawdex għall-għajnuna li sabu biex setgħu jipparteċipaw għall-ewwel darba f'din il-kompetizzjoni prestiġjuża, filwaqt li qal li ħarsu l quddiem għal iżjed kompetizzjonijiet ta' dan it-tip. Dis-sena ħadd tkun l-ewwel darba li tim minn Għawdex ħajjieħu sehem fil-44 edizzjoni tar-Rolex Middle Series. Għandna tim bilanċjat u entużjast, għandna dgħajsa li għalkemm mhix ġdida hija wkoll kompetittiva. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri qal il-Ministeru kien fuq ta' qudiemnet biex din il-ħolma għal dan il-proġett ambizzjuż issir realtà u tkompli tagħti isem tajjeb lil Għawdex. Il-Ministru żied jgħid li l-Gvern jemmen fl-isports u kommess li jagħti l-appoġġ tiegħu biex l-isportivi Għawċin ikompli jtejbu l-ħiliet tagħhom u jkollhom ukoll l-aqwa faċilitajiet. Tara Għawdex ukoll qed jidħol bħala sponsor ċentrali għal dan l-ewwel tim li propri ser ikun qiegħed jikkompetu għal daqstant. We are looking forward ukoll għad-debut ta' dan it-tim ta' Gozo Dream sabiex propri wkoll ikompli ikun ta' suċċess anke lill-mixtut. Ir-Rolex Middle Series li se tkun twila 606 mil nautiċi se tibda s-Sibt 21 ta' Ottubru mill-Belt Valletta.